Statistika uffiċjali maħruġa mill-Gvern stess tindika li fit-8 frar il-Gvern irreġistra deficit ta' 95 miljun euro u meta kkomparat mas sena ta' qabel id-dħul rikorrenti niżel b'103 miljun euro fil-waqt li n-nefqa sħiħa żdiedet b'142 miljun euro. Iż-żieda fin-nefqa flimkien ma' tnaqqis fit-dħul waslu biex kien hemm bidla negattiva ta' 246.4 miljun euro fil-fond konsolidat tal-Gvern u li jfisser li l-pajjiż spiċċa fi żbilanċ. Min jannar għal frar ta' din is-sena n-nefqa totali laħqet 1.2 biljun euro li hija 142.6 miljun euro aktar mis-sena ta' qabel. L-istatistika turi kif in-nefqa kapitali tal-Gvern ammontat għal kważi 39 miljun euro li hija 24 miljun euro inqas meta mqabbla mal-istess żmien fl-2024. Dan fil-waqt li kien irreġistrat tnaqqis fin-nefqa fuq il-kostruzzjoni u t-titjib tat-toroq. Skont l-NSO l-akbar tnaqqis fit-dħul ġie mit-taxxa tat-dħul fejn kien hemm 179 miljun euro fil-waqt li l-programmi u l-inizjattivi ammontaw għal 63 miljun euro li rrappurtaw l-akbar żieda fost il-kategoriji tan-nefqa. Sa tmien frar id-dejn kollu tal-Gvern ċentrali kien 859 miljun euro aktar mill-istess xahar fl-2024 u fi kliem sempliċi dan ifisser li id-dejn tal-pajjiż issa laħħaq il-11 biljun euro. L-NSO wera li żieda reġistrata fl-istoks tal-Gvern li ammontaw għal madwar 843 miljun euro kienet il-kontribut ewlieni għaż-żieda fid-dejn. Aktar dejn kien irreġistrat fil-kambjali tat-Teżor u fil-ħruġ tal-muniti tal-euro f'isem it-Teżor.